Knockabout qiegħed jiġi miġjub lilkom grazzi għal Esprit. For the love of food, Golden Drop. This is the new Seat Arona. At Continental Cars. Ommima, nutrienti u konvenjenti. Orienta. Illum f'Knockabout Sicilia ħammorru naraw proprjetajiet differenti. Ħammorru naraw djar li bħalissa qegħdin fuq is-suq, djar li jafu jkunu l-vileġġatura ideali jew anke residenza permanenti. Għaliex le? Fil-Malta u fil-Isqallija, ħafna noħolmu li jkollna dik il-valleġġatura jew dar tal-vaganzi li nistgħu mmorru nqattaw il-ħin biex nirrilassaw, nikreaw memorji sbieħ. Jew min jaf eventwalment din il-proprjetà tista' ssir ukoll ir-residenza permanenti tagħna. Illum dak li ħanamlu hawnhekk f'Isqallija ħammur indur u nara proprjetajiet differenti li jistgħu jissodisfaw dan il-bżonn. Tlaqna. Il-klima tajba li kelbnin, baħar sabiħ, natura u storja rikka jagħmlu Sqallija il-post ideali fejn wieħed ikollu vileġġatura jew jibni ħajja ġdida. Minn Pozzallo ħanaqbad it-triq lejn Modica fejn ser nurikom l-ewwel proprjetà. Tilqani ser insib lil Judith, imwielda l-Ġermanja, però llum tgħix Sqallija u mill-ewwel qasmet miegħi l-esperjenza tagħha fuq il-fatt li llum tgħix fi Sqallija. Judith, when you moved to Sicily, was it easy to adapt into the lifestyle? Yeah, I can tell you that it was quite easy to adapt to the lifestyle because thank you to the persons here, the people, because they are all really warm. They welcomed me with open arms and it was just really fantastic to come into. Also without any speaking any word Italian, but I could manage it somehow, yes. And about your life in Sicily, what is the thing you appreciate most? What is the thing which makes you most happy? Oh, I would say that food is a really important thing here because the Sicilian food is just amazing. It's just really so good. I like a lot the nature here, especially here in this region. We have the sea really close to, and we have as well really nice spots to get to trek. To make some hiking, so yes, this is what I enjoy a lot here. L-ewwel proprjetà li ser naraw qiegħda fl-akwati tal-belt pittoreska ta' Modica, fix-xlokk ta' Sqallija. Belt mill-iktar attraenti, mimlija storja, kultura u sbuħija naturali. Iċ-ċentru storiku ta' Modica magħrufa għall-arkitettura barokka u numru ta' siti storiċi uniċi, kollha mibnija b'mod drammatiku fuq l-għoljiet. Modica magħrufa wkoll għaċ-ċikkulata artiġjanali tagħha, tradizzjoni li tmur lura mijiet kbar ta' snin. Il-barra miċ-ċentru storiku ta' Modica issib bajjiet mill-isbaħ, natura vibranti u n-nies tal-lokal mill-iktar akkoljenti. Din il-farmhouse jisimha La Corte u hija waħda minn dawk il-proprjetajiet li tanti akkoljenti li mal-ewwel żewġ passi li tagħmel mill-ewwel tħossok at home. Din l-istruttura oriġinarjament inbniet fl-1926 u riċentement b'attenzjoni kbira għad-dettall ġiet renovata bl-ikbar kapaċità biex ġew amplifikati fatturi tipiċi ta' din il-binja. Wieħed ma jistax ma jikkummentax fuq il-ġmil ta' ġonna li tgawdi din il-proprjetà. Din il-proprjetà fiha l-istruttura prinċipali, id-dar prinċipali, imbagħad magħha żewġ djar żgħar bil-faċilitajiet kollha li wieħed għandu bżonn ideali għal meta jkollok il-mistednin u għal privatezza u indipendenza tal-mistednin, din id-dar, din il-proprjetà tinkludi wkoll entratura kompletament privata.
Il-binja kollha mdawra b'ġonna wart mill-isbaħ, medda ta' madwar 7600 metru kwadru, ġmiel ta' siġar ta' żebbuġ, ħarrub u ċitru. Fuq din il-kobor ta' art wieħed faċilment jagħmel pixxina jekk ikun jixtieq. L-istruttura prinċipali kif tidħol mill-ewwel issib il-living room, mill-iktar akkoljenti li tinkludi ħafna dettalji tradizzjonali fosthom dan il-fireplace li żgur jiġi utli fix-xhur kisħin tax-xitwa. Il-kċina ta' din id-dar tinkludi wkoll forn tipiku sqalli, ideali biex tesperimenta bit-tomid bnina tal-lokal. F'din il-binja issib żewġ tikmamar tas-sodda, kamra tal-banju u veranda b'veduti pittoreski tal-kampanja modikana. Din il-proprjetà b'kollox fiha 6 tikmamar u tinkludi 7600 metru kwadru ta' art. Fil-preżent qiegħda fuq is-suq b'talba ta' 499,000 euro. Mill-ewwel naqbad it-triq biex nara t-tieni proprjetà. Ser insuq fid-direzzjoni ta' Xikli, pajsaġġ pittoresk, il-ġmil tiegħu li qiegħed 30 minuta biss bogħod minn Pozzallo. Xikli, il-ġbil tiegħu u bi storja mill-isbaħ u arkitettura barokka, karattru Siċiljan mill-iktar vivaċi u tipiku. Mal-ewwel żjara f'dan il-pajsaġġ, impossibbli ma torbotx qalbek miegħu. Karattru tipikament Siċiljan imżewwaq b'natura u kampanja mill-isbaħ. Xikli litteralment belt tal-istampi. Ħammorru għal waqfa żgħira ta' riklami, kif niġu lura ħanaraw il-proprjetà li jmiss li weduni li qiegħda biss ftit metri bogħod mill-bajja ta' San Pieri. Nilaqgħu lura għal Knockabout Sicilia, il-ġimgħa d-dieqla nħabbru kompetizzjoni ġdida flimkien ma' United Colours of Benetton. Żommu widnejkom miftuħin ħalli tkunu tistgħu tipparteċipaw u tibatuli dak ir-ritratt bit-tema li nitlobkom. Ħalli toħorġu rebbieħa u bir-rigal li terpu grazzi għal United Colours of Benetton tiftakru fina ta' Knockabout Sicilia. Min hawn ftit ieħor ħanara proprjetà li Judith weditni li vera ħatoġobni u ħatinstigali il-kreattività tiegħi. Immorru naraw x'inhi, tlaqna. Din il-proprjetà iġġib l-isem ta' Casal Delija. Fl-opinjoni tiegħi ġawra żgħira tal-ġebel. Opportunità unika u rari għal min għandu passjoni li jitrasforma proprjetajiet b'karattru li jgħixu fihom ġenerazzjonijiet differenti f'ġojjel tal-preżent. Fl-episodju li jmiss naqsam magħkom kif nitrasforma din il-proprjetà li kieku kienet tiegħi. L-opinjoni tiegħi din il-villa hija waħda unika għax il-mod ta' kif ġie inkorporat l-ispazju ta' barra ma' l-ispazju ta' ġewwa huwa wieħed mill-iktar fin u eleganti. Knockabout qiegħed jiġi mixjub lilkom grazzi għal United Colours of Benetton. If it's bacon, it's Fior di Vita. This is the new Sciato Rona. At Continental Cars. Ommima, nutrienti u konvenjenti. Orienta. Ġewwa
fil-Mużew Nazzjonali tal-Istorja Naturali fl-Mdina insibu klamaru kbir, jew kif inhu magħruf aħjar totlu. Fl-1984 kienu stabu 4 klamari mejtin fuq ix-xtut tal-Gżira u San Pawl il-Baħar. Dak li nsibu fil-Mużew fl-Mdina huwa wieħed li nstab f'San Pawl li kien għadu pjuttost frisk u seta' jiġi preservat. Fil-Mużew Nazzjonali tal-Istorja Naturali insibu fdalijiet anatomiċi li San Pawl ħalla warah fuq din il-gżira. Il-kelma ta' dan l-apostlu tant kienet influenti u b'saħħitha li fdalijiet tal-sinu għadna nsibuhom fil-blat. Din is-sinna tal-kelb il-baħar iffossilizzata għada sal-lum tissejjaħ il-sin San Pawl. Minn barra l-sinu insibu wkoll il-mammelle di San Pawli kif ukoll il-bakulum di San Pawli. Dawn huma fdalijiet ta' rizzi fossilizzati. Fil-Mużew Nazzjonali tal-Istorja Naturali insibu wkoll xi eżempji ta' ħlejja li kienu jgħixu fil-baħar miljuni ta' snin qabel ma bdew jeżistew gżiritna. Dawn huma it-trilopiti u l-ammoniti. It-trilopiti jissejħu hekk minħabba li l-qoxra li tiksil il-ġisimhom hija maqsuma fi 3 partijiet. Mill-fossili nafu b'madwar 20,000 speċi differenti tagħhom. Wara li nqerdu trilopiti fil-baħar bdew jidhru speċi ġodda antenati tal-molluski li jiġbħu in-Nautilus li dawn malajr iddominaw l-oċeani. Jekk għandek 60 sena jew aktar u l-istorja hija l-qalbek, tista' żżur ħafna mis-siti u l-mużewijiet ta' Heritage Malta bla ma tħallas xejn. U miegħek tista' tieħu żewġ titfal jew żgħażagħ li jidħlu b'xejn ukoll. Kull ma trid tagħmel hu li tapplika l-passaport tal-anzjani ta' Heritage Malta billi tmur fl-uffiċċju tal-Kunsill Lokali tar-raħal tiegħek u tieħu miegħek il-karta tal-identità. Heritage Malta, parti minnha. Knockabout qiegħed jiġi miġjub lilkom grazzi għal United Colors of Benetton. Ommima, nutrienti u konvenjenti. This is the new Seat Arona. At Continental Cars. Orienta. Ħafna noħolmu li jkollna dik il-valleġġatura jew dar tal-vaganzi li nistgħu mmorru nqattaw il-ħin biex nirrilassaw, nikkreaw memorji sbieħ. Illum dak li ħanamlu hawnhekk fi Sqallija ħammur indur u nara proprjetajiet differenti li jistgħu jissodisfaw dan il-bżonn. Qiegħed f'waħda miż-żoni l-aktar infittxija fi Sqallija, qiegħed fuq għolja li tiġi bejn iċ-ċentru storiku ta' Modika u Xikli. Ħammur nara proprjetà li hija mibnija b'ġebla tipika Siċiljana li bi ftit imħabba, attenzjoni u kreattività tista' titrasforma ruħha din il-proprjetà f'ġojjel. Din il-proprjetà tgawdi art ta' 1500 metru kwadru. Fil-preżent tinkludi 9 tikmamar b'total ta' 170 metru kwadru ta' bini. Kif ġieli semmejt għandi passjoni kbira għal proprjetajiet ta' dan it-tip, proprjetajiet antiki li jkunu qegħdin fi stat mhux tajjeb, però jtuk iċ-ċans li tuża l-kreattività tiegħek, timplementa affarijiet kreattivi li jżommu il-karattru tipiku tal-proprjetà, però fuq kollox jirnexxilek titrasforma proprjetà bħal din fi proġett li jista' jrendilek il-flus, però fuq kollox jista' jkoll ikun id-dar tal-ħolm tiegħek. Il-bini eżistenti jippermettilek li titrasforma l-istruttura f'dar imdaqsa u mill-iktar komda. Dar b'4 tikmamar tas-sodda u 3 tikmamar tal-banju. Ovvjament, l-art tal-madwar li hija parti minn din il-proprjetà tippermettilek li tagħmel pixxina, barbecue area u ġnien mill-isbaħ. Ta' min isemmi li din il-proprjetà tinkludi wkoll binja żgħira separata li faċilment tiġi trasformata f'kamra għal mistiedna indipendenti.
Fil-preżent din il-proprjetà qiegħda fuq is-suq għal talba ta' 139,000 euro. Nalqajnejja u tiġa nista' nimmaġina kif tista' tiġi trasformata fid-dar tal-ħolm tiegħi. Nerġa' naqbad it-triq biex nara proprjetà oħra. Ser immur lura Modica, 30 minuta sewqan bogħod minn Pozzallo, biex nara proprjetà li m'għandikx bżonn tal-għajnejk biex tirrealizza li din hija proprjetà tal-ħolm. Din hija Villa Altea, ġojjell ta' eleganza u esklusività. Mill-ewwel toffrilek emozzjonijiet uniċi. Villa li tinkludi l-fuq minn 15-il kamra u tinkludi medda ta' 4,000 metru kwadru ta' art. Il-materjali naturali li ntużaw fil-kostruzzjoni ta' din il-villa joffru spettaklu uniku. Fl-opinjoni tiegħi din il-villa hija waħda unika għax il-mod ta' kif ġie inkorporat l-ispazju ta' barra mal-ispazju ta' ġewwa huwa wieħed mill-iktar fin u eleganti. Fuq dik in-naħa mbagħad issib kċina mdaqsa u mill-iktar komda, kċina mill-iktar interessanti għal dawk kollha li huma entużjasti tat-tisjir u hawnhekk fi Sqallija b'tant tomid tipiċi u tomid bnini impossibbli li ma tisperimentax. Il-living room tinkludi fireplace u hija spazjuża biżżejjed tal-familja mdaqsa u anke jekk għandek il-mistednin. Iktar il-ġewwa mbagħad issib il-kmamar tas-sodda, total ta' 3 kmamar tas-sodda kollha kemm huma b'walk-in wardrobe u kamra tal-banju. Ma din il-proprjetà issib ukoll binja żgħira oħra b'żewġ tikmamar tas-sodda b'entratura privata li faċilment tintuża għal mistiedna. Ma nistax ma naqsamx magħkom kemm jien impressjonat bid-dawl naturali li tgawdi din il-proprjetà. Impressjonani wkoll il-mod ta' kif ġie mqassam l-ispazju li hawn minn kamra tagħti għall-oħra sabiex intrebaħ kemm jista' jkun spazju. Il-kmamar tas-sodda qegħdin f'żona kompletament għalija u hemmhekk ukoll ingħatat attenzjoni sabiex jintrebaħ kemm jista' jkun dawl naturali. Ma nistax ma naqsamx magħkom ukoll kemm jien impressjonat b'dik il-kamra tal-banju bil-ħitan tal-ħġieġ li minnha tista' tgawdi veduti tal-ġonna. La darba toħroġ fil-ġnien ma tistax ma tiqpax impressjonat bit-tranquillità u l-paċi li hawn fil-madwar. Din il-proprjetà toffrilek abbundanza ta' art li faċilment tinkludi pixxina. Bil-ġmil ta' klima li tgawdi Sqallija, iż-żona ta' rikreazzjoni fuq barra ta' din il-proprjetà mill-ewwel tiġi utli u ċertament apprezzata. F'din il-proprjetà saru numru ta' implementazzjonijiet għal kumdità assoluta fosthom underfloor heating, central heating u sistema ċentralizzata ta' arja ikkundizzjonata. Saret ukoll attenzjoni speċjali sabiex din il-proprjetà tkun mill-iktar effiċjenti fejn tidħol enerġija u tirrispetta l-ambjent. Fil-fatt hawn installati pannelli fotovoltaiċi kif ukoll ovvjament insulazzjoni tajba ħafna. Din il-ġmil ta' proprjetà tinkludi 15-il kamra u tinkludi wkoll art tal-fuq minn 4,000 metru kwadru. Villa tal-ħolm, rinnovata b'attenzjoni għad-dettall u t-teknika. Din il-proprjetà unika fil-preżent qiegħda fuq is-suq għal talba ta' 870,000 euro. Żgur li taqblu li tara proprjetà u tinsa l-oħra. Min jiggosta tip ta' proprjetà u min jiggosta tip ta' proprjetà oħra. ċertu proprjetà tara u toħlom li tkun tiegħek, però mbagħad proprjetà oħra fatwalment u realistikament veru tista' ssir id-dar tiegħek, issir il-veleġġatura tiegħek. Il-ħin tagħna d-dispożizzjoni wasal
fit-tmiemu. Qabel ma nħallikom infakkarkom li għandna kompetizzjoni għaddejja flimkien ma' Flexis Fortify. Irridu narawkom attivi, irridu narawkom tagħmlu l-isport. Ibatuli ritratt tagħkom permezz ta' messaġġ privat fuq il-paġna tiegħi ta' Facebook aw imbonnici.tv u dak ir-ritratt tagħkom tagħmlu l-isport jista' jrebbaħkom il-kura għal ġogi tagħkom grazzi għal Flexis Fortify. Insomma, ħanħallikom u niltaqgħu il-weekend li ġej. Saħħa! Knockabout qiegħed jiġi mixjub lilkom grazzi għal Esprit. Koliosh Authentic Greek Yogurt. This is the new Seat Arona. At Continental Cars. Ommima, nutrienti u konvenjenti. Orienta.